Radet tal-karrettuni li joħduna lura fi żmien il-bronż se jingħataw dehra ġdida b'tali mod li jitgawdew aħjar mill-pubbliku. Dan b'investiment ta' 70,000 euro mill-Ministeru għat-Turiżmu b'ħidma mal-Awtorità għat-Turiżmu u l-Fondazzjoni għall-Iżvilupp f'żoni turistiċi. Ir-radet tal-karrettuni jinsabu fi triq il-Mensija f'San Ġwan li tgħaddi minnha biss ma tgħaddilekx minn moħħok li ftit passibot hemm wirt li jieħdok lura għal żmien il-prejstorja. Diġà tlestiet l-ewwel fażi tal-proġett billi ngħatat tindifa fuq il-post, minn hemm se jibda x-xogħol biex mal-ġenb tinbena pjattaforma elevata mill-art li min se jippassiġġa magħha se jara s-sit storiku kollu kemm hu. Meta żar il-post, il-Ministru Edward Zammitlu stqarr li l-proġett huwa possibbli wara spezzjonijiet preliminari fis-sit u konsultazzjoni sħiħa ma' esperti ekoloġiċi u arkeoloġiċi. Bit-tindif li sar, issa ir-radet tal-karrettuni ġew esposti aħjar filwaqt li minn barra radet hemm ġebel li saħansitra imur lura għal preistorja. Edward Zammitlu sostna li għalkemm il-lokalità ta' San Ġwan mhijiex żona turistika u r-radet mhumiex meqjusa bħala siti arkeoloġiċi ta' importanza ewlenija, xorta waħda jiffurmaw parti mill-wirt kulturali lokali u għalhekk iridu jkunu preservati għal ġenerazzjonijiet futuri. X'aħna rridu l-effett turistiku u l-benefiċċji ekonomiċi li jġib miegħu jitgawdew mhux biss fiż-żoni turistiċi tradizzjonalment li nafu aħna, però f'żoni turistiċi li għandhom potenzjal bħal San Ġwan u bħal diversi lokalitajiet oħra illi għandhom potenzjal turistiku x'jiġib. Dana il-preservazzjoni u l-konservazzjoni iġib iktar turisti lejn il-post bitgawdija benefiċċji ekonomiċi għal ħwienet u stabilimenti taż-żona u allura verament bit-turiżmu jkun qed jikol kulħadd. Intant sar xogħol ukoll f'wied iż-Żurrieq għalkemm dan ġmil naturali dejjem hemm xi jsir biex il-post jidher isbaħ. B'investiment ta' 70,000 euro f'wied iż-Żurrieq sar xogħol ta' pavimentar ħdejn il-kosta u anke bit-tarmak, manutenzjoni fil-latrina pubblika kif ukoll railing li jgħin aħjar lill-assoċjazzjoni għad-dajjes. Xogħlijiet li jidhru żgħar iżda huma biżżejjed biex jikkomplimentaw il-politika nazzjonali tat-turiżmu li l-Gvern nieda lura fl-2015. Meta żar ix-xogħlijiet li saru, il-Ministru għat-Turiżmu Edward Zammitlu faħħar il-kollaborazzjoni li saret bejn il-Fondazzjoni għaż-żoni turistiċi, l-Awtorità Maltija għat-Turiżmu u l-Kunsill Lokali. Aċċenna li wied iż-Żurrieq huwa prodott kostali li jiddefinixxi l-Gżejjer Maltin bi-sbuħiqa tiegħu u għalhekk huwa importanti li nieħdu ħsiebu. Innota kif wied iż-Żurrieq huwa wkoll popolari mal-industrija tal-att fejn jesperjenzaw l-aktar rek popolari marraq fl-ibħra Maltin, il-vapur u Melfarud. Il-Ministru Edward Zammitlu sostna li l-proġett li sar huwa eżempju tal-impenn tal-Gvern li jirriġenera n-nofsinhar ta' Malta anke mill-aspett turistiku.